Mill-ewwel ta' Settembru li ġej se jitlu fis-seħħ emendi ġodda fil-liġi tal-kera. Romina Fenek, uffiċjal fih dan l-Awtorità tad-Djar, saħqet li dawn il-bidliet se jkomplu jsaħħu l-aħħar bidliet li saru f'Jannar ta' 4 snin ilu. Fost l-akbar emendi hemm tnaqqis fil-burokrazija f'ċirkustanzi meta s-sit ikun irid idaħħal inkwilin ieħor fil-kuntratt tal-kera. Is-sit mhux se jkollu għalfejn jirreġistra l-kirja mill-ġdid kif jiġri bħalissa. Qalet li mill-konsultazzjoni li saret din il-bidla kienet mitluba ferm mis-sidien u bekk m'hemmx bżonn ta' reġistrazzjoni totalment ġdida, iżda emenda f'reġistrazzjoni eżistenti. Spjegat li din il-bidla se timxi id fit ma' emendi oħrajn fil-leġiżlazzjoni dwar residenti fejn se jitlu fis-seħħ regolamenti separati dwar kemm jistgħu jgħixu flimkien residenti f'kull proprjetà. Din l-emenda wkoll mistennija tidħol fis-seħħ fil-jiem li ġejjin. Ma' TVM News is-Sinjura Fenek spjegat ukoll bidliet oħrajn li mistennija jitlu fis-seħħ grazzi għall-emendi fil-liġi, fosthom aktar poteri lil panel ta' arbitraġġ għal kiriet residenzjali privati dwar materji marbuta ma' kera. Li f'każ li jkollhom disgwit biex il-proċess ikun iktar spedit u ma jmorrux il-qorti, jiftħu kawża qudiem il-panel li għandu rimit li jista' jagħti deċiżjoni monetarja sa' 5,000. Pero ħaj jinfetaħ iktar meta jibdu jinfetaħ iktar għaliex kellna ħafna domanda, pereżempju fuq l-arretrati tal-kera jew l-arretrati fuq xi dawl li baqa' pendenti. Għalhekk issa il-panel ħajkollu wkoll ir-rimit fuq dawn. Is-Sinjura Fenek spjegat li għajnuna oħra li se tagħti l-awtorità illi tassisti l-parti li tkun rebħet il-każ quddiem il-panel anke b'informazzjoni li kollha fida sabiex tikseb flus li jkunu dovuti lilha mill-parti l-oħra. TVM News tkellem ukoll ma' Sandro Camilleri, manager fih dan ir-Regulatory and Compliance Unit tal-Awtorità tad-Djar dwar kirja ta' dar f'Taslima u li fiha instabu jgħixu ma' 16 resident. Dar li fil-medja ngħad li kienet infestata bil-wirdien. Spjega li dan il-każ inqabad mill-Awtorità tad-Djar sa mill-bidu ta' Lulju l-għadda u dwaru hemm investigazzjoni pendenti. Ejwa ngħid li din hija investigazzjoni li daħlet bdiet propja mill-Awtorità tad-Djar għax daħlet informazzjoni, dik l-informazzjoni ġiet mixtura minnaħa tal-Awtorità, rajna li hemm possibilità kbira ta' illeċitu għal daqstant flimkien mal-legali mal-sezzjoni legali tal-Awtorità intbatet kwerela uffiċjali l-Pulizija Eżekuttiva u minn hemmhekk skattat l-investigazzjoni kollha. Temm jgħid li l-Awtorità tad-Djar qed taħdem mill-qrib mal-Pulizija mhux biss fuq dan il-każ, iżda anke f'każijiet oħra sabiex jitwaqqaf kull abbuż li jinstab li jkun għaddej.